Dr. Delija, żjara oħra din id-darba fil-lokalità ta' Ħażebbuġ, x'inhuma l-concerns tan-nies ta' Ħażebbuġ? Prinċipalment, ovvjament dorna l-ħwienet kif qed nagħmlu dejjem, pratikament kull darba li mmorru qed nipprovu nżuru 40-50 ħanut u tisma' perspettiva differenti jkun hemm minn sejjer tajjeb iva mal-biċċa kbira tal-ħwienet iż-żgħar partikolarment illi qed ibatu minħabba nuqqas ta' beħ, ġifieri dik illi suppost hija żieda fil-popolazzjoni mhijiex qed tirrifletti fiż-żieda tal-beħ u l-ħwienet iż-żgħar in-negozji żgħar li qed isofru biex jaslu u l-commitments tagħhom ikunu jżommuhom. Irridu naraw kif dawn il-ħwienet iż-żgħar intuhom kol għajnuna possibbli hawnhekk ġewwa Ħażebbuġ. Min-naħa ta' Kunsill però hemm problema ikbar li hija l-problema ta' dejn massiġġ mijiet teluf jekk mhux iktar li baqa' jintiret u hija problema li tfisser li l-Kunsill pratikament huwa inabbli ma jistax jagħti dawk is-servizzi illi l-komunità ir-residenti jeħtieġu. Bħas-soltu il-Gvern bil-mod tiegħu minflok jgħin il-Kunsill, minflok jagħti iktar saħħa poteri awtorità lill-Kunsill biex ikunu qrib in-nies u jagħmlu dak illi jesiġu residenti tal-lokalità, għandna pratikament Kunsill fejn id-deċiżjonijiet kollha jittieħdu mingħand il-Ministeru u l-Ministeru u l-Ministru partikolarment jieħu veru jmexxi hu. Din hija problema sintomatika kull fejn hemm kunsilli laburisti u l-biċċa kbira li għax il-Gvern ma jemminx fil-Kunsilli lokali ma jemminx f'dak li hu d-deċentralizzazzjoni tal-poter ma jemminx fin-nies fil-lokalitajiet li jkunu huma li jieħdu deċiżjonijiet li huma l-eqreb tar-residenti, ikun irid il-poter f'idejh, irid ikun is-saħħa f'idejh jiddeċidiju jagħmlu toroqu deċiżjonijiet li mhijiex xi ħaġa li l-kunsilli lokali tagħna kienu magħmulin għalihom. Hemm lokalità wkoll hawnhekk Ħażebbuġ illi għandha diversi raħħala u bdiewa illi huwa settur illi ilna nitkellmu dwaru illi pratikament intela il-Gvern ma jagħtix kasu u ġewwa din il-lokalità tinħass ukoll din id-dwejjaq illi xi ħaġa li huwa prodott Malti, xi ħaġa illi il-Maltin iriduha mhix qed tingħata l-għajnuna, mhix qed tingħata l-impuls u l-inċentiva biex tibqa' trendi letteralment il-frott li hija ħasra li rridu nindirizzawha kemm jista' jkun malajr.